F'dak iż-żmien ġara li darba s-sibt Ġesu kien għaddej minn qalqa miżruqa u d-dixxipli tiegħu huma u mexjin bdew jaqtaw iż-żbul. U l-Fariżej staqsewh: Ara, għaliex qegħdin jagħmlu dak li ma jiswiex nhar ta' sibt? U hu qalilhom: qatt ma qrajtu x'għamel David meta kien fil-ħtieġa u ħadu l-ġuħ u dawk li kienu miegħu, kif daħal fid-dar ta' Alla fi żmien il-qassis il-kbir Abjatar u kiel il-ħobż tal-preżenza ta' quddiem il-mulej li ħadd ma kien jista' jieklu ħlief il-qassisin u ta' minnu wkoll lil min kien miegħu. U qalilhom: is-sibt kien magħmul għall-bniedem u mhux il-bniedem għas-sibt. Għalhekk bin il-bniedem tas-sibt ukoll huwa sit. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. X'jitlob minna il-komandament qazzu jum il-mulej? Jew aħjar, x'inhi l-intenzjoni primarja wara dan il-kmand? Il-kapijiet reliġjużi ikkonfrontaw lil Ġesu fuq dan ir-rigward. Il-mistrieħ ta' jum is-sibt kellu jkun żmien li fih il-poplu jiftakar u jiċċelebra t-tiba ta' Alla u din f'dak kollu li hu għamel kemm fil-ħolqien kif ukoll fis-salvazzjoni tiegħu. Kien jum iddedikat għat-tifħir lil Alla, għall-opra tiegħu tal-ħolqien u l-imejjel tiegħu ta' salvazzjoni lejna. Kellu jirriżulta fil-waqfien tax-xogħol ta' kuljum u biex jipprovdi il-mistrieħ neċessarju għall-bniedem. Id-dixxipli ta' Ġesu ġew imċanfra mill-kittieba u l-Fariżej, mhux għax bdew jaqtaw iż-żbul mill-għeliqi u jikluh, imma għax kienu qegħdin jagħmlu dan f'jum is-sibt, il-jum imqaddes tal-Lut. Fil-waqt li ddefenda lid-dixxipli, Ġesu jargumenta b'referenza għal passaġġi mill-Iskrittura li l-bżonn uman għandu preċedenza fuq kull drawwa ritwali. Fil-ġuħ tagħhom, David u l-irġiel li kienu miegħu kielu mill-ħobż qaddis offrut fit-tempju. Fil-waqt li s-sagrifiċċji ritwali huma importanti għal Alla, il-ħniena u t-tiba bit-tweġiba għal bżonnijiet umani huma iżjed importanti. Inti tonoraħ lil Alla bil-mod kif titratta lil proxmu tiegħek u bil-mod kif tiċċelebra jum il-mulej. Mulej, għatina li nimxu fi triqatek, fejn hemm l-imħabba u l-erf, m'hemmx biża' u ignoranza, fejn hemm il-paċenzja u l-umiltà, m'hemmx l-arabja u lanqas dwejja, fejn hemm il-faqar u l-ferħ, m'hemmx la kilba u lanqas attakkamenti mal-affarijiet ta' din id-dinja, fejn hemm il-paċi u l-kontemplazzjoni, m'hemmx la l-bżonn u lanqas in-nuqqas ta' mistrieħ. Fejn hemm il-biża' ta' Alla li tħares il-post fejn ngħixu, l-ebda għadu ma jista' jidħol. Fejn hemm il-ħniena u l-prudenza, m'hemmx la eċċess u lanqas ħruxija. Dan nafuh permezz ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna. Amen.